Dunkarm fl-innu Malti talab għal 5 doni. Talab għad-den, talab għal-ħniena, għas-saħħa, għall-għaqda u slim. Fir-raba riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu naħsbu ftit fuq id-don ta' l-għaqda. L-għaqda hija l-armonija ta' bejnietna. L-għaqda ġejja mill-fatt li aħna nistmaw il xulxin u niddeċidu li naħdmu flimkien, niġbdu ħabel wieħed. L-għaqda hija s-saħħa ta' kull wieħed waħda minna. Illum nitolbu għad-don tal-għaqda fil-familja, l-għaqda fil-parroċċi tagħna, l-għaqda fil-Knisja imqazza, imma l-għaqda wkoll fl-istat tagħna li din is-sena qiegħed jiċċelebra 60 sena ta' indipendenza, 50 sena ta' Repubblika. Nitolbu biex aħna naħdmu għall-għaqda anke meta f'ċerti affarijiet li forsi naħsbu li huma importanti ma importanti ħafna mhumiex li ma naqblux. Billi ma naqblux fid-dettalji, billi ma naqblux bejnietna huwa sinjal ta' diversità, ta' perspettivi differenti, ta' mod differenti kif naħsbu. Imma dan ma jfissirx li għandna nobodu l-xulxin jew inkella niġġieldu ma' xulxin. Ejjew niftehmu li fuq ċerti affarijiet ma naqblux imma se naħdmu flimkien għal-għenija. L-għaqda hija don sabiħ li aħna nitolbu fuq is-soċjetajiet kollha tal-bnedmin, bejn il-koppji tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol, anke fis-soċjetà tagħna.